Fix-xhur li ġejjin, Project Green se jibda proġett estensiv ta' restawr, manutenzjoni u konservazzjoni fil-ġonna ta' San Anton f'Ħalbalzan. Dan bilan li jsiru l-interventi neċessarji biex jiġi konservat is-sit li huwa meqjus bħala wieħed sensittiv. Il-ġnien li jkopri total ta' 39,000 metru kwadru se jgħaddi minn proċess estensiv ta' riabilitazzjoni. Il-ġonna, l-istrutturi, il-ħitan, il-bankijiet, l-elementi dekorattivi u l-passaġġi se ssirilhom manutenzjoni, restorazzjoni u konservazzjoni. Fil-fatt ħarġet notifika għal żvilupp għal konservazzjoni tal-passaġġi u l-ħitan, filwaqt li l-proċess għal permessi tal-awtorità tal-ippjanar għal gadgets u l-konservatorju għadu għaddej, dan ukoll se jiġu rrestawrati. L-għan prinċipali ta' din il-proposta ta' Project Green hija biex tikkonserva l-arkitettura tiġa preżenti fuq is-sit, tissalvagwardja l-integrità tal-ġnien u finalment tiżgura esperjenza sabiħa u sigura għall-użu pubbliku. Ix-xogħlijiet se jkunu qed jinqasmu f'fażijiet bekk fiż-żoni fejn ma jkunx qed isir xogħol il-pubbliku xorta waħda jista' jgawdi l-ġnien u ż-żoni li qed isir restawr fihom se jkollhom l-aċċess restritt. Minħabba l-fatt li l-ġonna jinsabu f'post fejn jgħixu madwar 5,500 ruħ, ix-xogħol huwa mistenni li jibda fix-xhur li ġejjin.